Rapporti li sar mill-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika wara li kien hemm anomaliji fil-ħatra ta' Norma Saliba bħala direttur taċ-ċentru tal-Ilsim Malti. Kien propju l-Professur Kevin Kassar li ressa ilment quddiem il-Kummissarju wara li skontu il-Ministru Bonnici kien provda informazzjoni skorretta dwar il-ħatra ta' Norma Saliba. Minkejja l-ilment ta' Kevin Kassar ġie miċħud u l-Kummissarju tal-Standards ikkonkluda li ma seħħ l-ebda ksur ta' etika, Joseph Azzopardi enfasizza li kien hemm inkonsistenzi bejn il-ftehim li bih iċċaqalqet mill-PBS b'self u l-kuntratt ta' xogħol ta' Norma Saliba. Ġie nnotat ukoll kif minkejja li ċ-ċentru tal-Ilsim Malti qa' taħt il-kontroll tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsim Malti kien il-Ministeru tal-Kultura li ffirma il-kuntratt ta' Saliba. Apparti dan, instabu żbalji wkoll fl-avviż legali għat-twaqqif ta' dan iċ-ċentru l-ġdid. Il-ħatra ta' Saliba kienet qajmet bosta reazzjonijiet fost l-oħrajn minn bosta qdiet tal-Malti fejn sostnew li twaqqif taċ-ċentru tal-Ilsim Malti huwa null għaliex sar bla tħejja ta' xejn u mingħajr ma saret konsultazzjoni. Skont il-kuntratt Norma Saliba se tingħata salarju ta' 42,000 euro fis-sena, iżda parti din is-somma hija għandha numru ta' allowances inkluż żieda ta' 750 euro fis-sena. Fost dawn l-allowances hija se tingħata l fuq minn 4,500 euro għall-ispejjeż marbuta ma' trasport kif ukoll bonus li jaqbes is-6,000 euro.